Waqt sessjoni ta' mistoqsija u tweġiba organizzata mill-Kamra Negozji Żaru Medji, il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li ntlaħaq ftehim mal-kumpanija li tmexxi l-Port Ħieles. Dr. Abela qal li wara diskussjonijiet li saru, il-Port Ħieles se jċedi dritt tiegħu favur il-komunità milli jaħdem minn terminal numru 1 u l-Gvern se jinvesti fil-Port Ħieles biex bastimenti sorġu iżjed il-barra fejn krinijiet li jerfaw il-containers se jibdew ikunu iżjed il-barra. Dan se jfisser inqas ħoss u inkonvenjent għan-nies ta' Birzebbuġa. Bħala gvern se nkunu qegħdin nagħmlu investiment fuq squaring off tal-moll aktar il-barra fuq il-Freeport biex allura nagħmlu squaring off tal-moll fejn il-bastimenti kienu ħajsorġu ma' Terminal 1 minflok isorġu aktar il-barra, il-key cranes il-ġodda jintramaw allura iktar il-barra u allura dejjem il-bot mill-residenti ta' Birzebbuġa u nemmen illi b'dan il-mod irnexxielna noħolqu soluzzjoni biex l-investiment isir xorta imma fl-istess waqt nieħdu ħsieb l-interessi tan-nies. Il-mexxej Laburista fakkar ukoll f'diversi inċentivi u skemi oħra li saru fl-aħħar snin li sarfu f'inqas inkonvenjent fil-ħajja tal-Birzebbuġin li sofrew għal diversi snin minħabba l-attività ġenerata fil-Port Ħieles.